tkun waqt il-quddiesa u jgħidulek noqogħdu bil-qiegħda. Imma għalfejn noqogħdu bil-qiegħda? Noqogħdu bil-qiegħda għaliex ngħejjew bil-wieqfa, noqogħdu bil-qiegħda biex nistrieħu, noqogħdu bil-qiegħda għaliex dak li ħajjiġri issa ma jkunx aktar importanti. Le, noqogħdu bil-qiegħda għaliex irridu nisimgħu. Bħal meta aħna fil-klassi noqogħdu bil-qiegħda sabiex inkunu nistgħu nitgħallmu. Bħal meta aħna stess fil-ħajja ta' kuljum meta rridu nkellmu lil xulxin b'ċerta kalma, noqogħdu bil-qiegħda sabiex inkunu nistgħu nisimgħu u nitkellmu. L-istess ħaġa fil-quddiesa. Noqogħdu bil-qiegħda madwar Ġesu biex nisimgħu lilu u nitgħallmu minnu. Kif jagħmlu d-dixxipli bosta drabi fil-Vanġelu. Fuq kollox kif tagħmel Marija, oħt Marta u Lażru, il-ħbieb ta' Ġesu. Naqraw fil-Vanġelu li darba minnhom meta Ġesu mar għandhom, Marija għadet bil-qiegħda f'riġlejn Ġesu biex tisimgħu x'kien qiegħed jgħid filwaqt li oħta Marta baqgħet għaddejja bil-ħafna xogħol tad-dar. Aħna għalhekk noqogħdu bil-qiegħda waqt il-quddiesa biex inkunu nistgħu nisimgħu x'qiegħed jgħid Ġesu. U għalhekk noqogħdu bil-qiegħda waqt il-qari qabel l-Evanġelju, noqogħdu bil-qiegħda waqt l-omelija x'kien is-saċerdot qed ifissrilna il-kelma ta' Alla, noqogħdu bil-qiegħda waqt li s-saċerdot qiegħed joffri l-ħobs u l-inbit fuq l-artal u anki noqogħdu bil-qiegħda bħala ringrazzjament wara t-qarbin. Għalhekk tajjeb li aħna wkoll fil-Knisja u waqt il-quddiesa x'in noqogħdu bil-qiegħda, noqogħdu attenti biex nisimgħu u nitgħallmu dak li jixtieq minna Ġesu. Mela noqogħdu bil-qiegħda.